Id-diversità u r-rikkezza tax-xena tal-arti f'Malta se jiġu ċelebrati f'festival li fih, apparti li se jkun eżebit talent lokali, se jagħti pjattaforma wkoll lill-artisti barranin. Fusion Festival se jittella l-ewwel darba fil-Belt Valletta. Se jinkludi xalata ta' wirijiet fit-toroq, kantanti mifruxin mat-toroq tal-kapitali, artisti taċ-ċirku, żeffina u artisti. Id-direttur artistiku tal-festival Pamela Kerr qalet li l-isem Fusion jixraq għal-festival għal-fatt li fit-toroq tal-belt se jkun hemm taħlita ta' kreattività. Ħajkonna ħafna artisti differenti fit-toroq ta' ġeneru differenti, għandna circus acts, għandna sfin, għandna l-kant u bażikament dawn huma b'xejn. Apparti minn dawk kif qed tara warajja għandna dawn iż-żewġ ta' avvenimenti fejn fit-Teatru Salesian se jkollna Red Electric u se jkunu qed jieħdu sehem ma' band internazzjonali Clean Cut Kid u l-MCC se jkollna lil-sopran ta' fama internazzjonali Rachel Willis Sorensen flimkien mal-mezzo-sopran Maltija Marvik Monreal. Iċ-chairperson tal-Aġenzija Kulturali tal-Belt Valletta Jason Mikallef għalli jinsab entużjast tal-festival li se jkompli jagħti ħajja fil-Belt Valletta. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija Turizmu, Carlo Mikallef, għall il-TBM News li festivals bħal dawn ikomplu jagħtu spinta lill-artisti Maltin. L-ewwel nett dejjem ikabbar u jtejjeb l-esperjenza tat-turist li ġie f'pajjiżna, kif ukoll ngħinu lill-artisti Maltin jiżviluppaw u jikbru fil-ħidma tagħhom, fil-mużika tagħhom. U aħna qegħdin nagħtu dan is-sostien kemm lill-attivitajiet li jsiru f'pajjiżna, kif ukoll lill-artisti li qegħdin imorru barra minn Malta jirrappreżentaw pajjiżna u anke lill-sportivi. Il-festival se jittella fuq jumejn fl-aħħar ta' Novembru u l-bidu ta' Diċembru.